Malli ħarġet l-aħbar li għal-ġid tas-saħħa pubblika u tal-immigranti konċernati, l-immigranti li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar ser ikunu qed jagħmlu 14-il ġurnata kwarantina mandatorja, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenek Adami fuq l-Istazzjon Nazzjonali stqar li l-Gvern kellu jferrex lill-immigranti madwar il-pajjiż. Dan il-Gvern kellu u għatandu jiena ngħid l-opportunità li joħra mod kif jiffresh dawn in-nies. Iżda meta mistoqsim il-ġurnalist fejn kellhom jitpoġġew dawn l-immigranti minn qalb it-tlaqliq Beppe Fenek Adami ma setax il-issent weġiba ċara. Fejn imma mela? Kieku, paċenzja, fejn bħalissa kemm fil-pajjiż. F'konferenza tal-aħbarijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista li fiha kellhom jingħataw l-opportunità l-ġurnalisti jisaqsu l-mistoqsijiet tagħhom permezz ta' sistema teknoloġika, il-ġurnalist ta' One News ukoll staqsa lil kap Nazzjonalista Adrian Delija dwar fejn kellhom jitpoġġew dawn l-immigranti. Hekk kif Delija baqa' ma weġibx b'mod ċar għal din il-mistoqsija, il-ġurnalist ta' One News prova jkompli jistaqsi dwar dan, madankollu Delija baqa' jinjora il-mistoqsijiet. Dan fil-waqt li kif jidher mill-filmati min kien inkarigat mis-sistema teknoloġika baqa' jipprova jsikket u jitfi l-mikrofonu. F'liema lokalità ma bqajt ma ġibx din il-mistoqsija, f'liema lokalità kienu se jitpoġġew għax huwa qal li anke se jkun qed iferrixhom qabel ġifieri. Dr. Delija. Iva, Dr. Delija. Qatt mhix imwieġba. One News prova jistaqsi mistoqsija oħra lejn l-aħħar tal-konferenza stampa, madankollu Delija anke hawn għażel li jaħrab mill-mistoqsijiet. Dr. Delija, forsi intenzjonalment ma ġibtix l-ewwel mistoqsija. Għandi mistoqsija oħra ma nafx jekk tistax tweġibha. Jidher li le. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.